Dana ġi l-ħsib billi l-fita kuntat jawna għandir t-tifelti jaħdem partaj maħħom jena kellum taċxie diffikulta fuq l-originali li kellum kienu għet jużawa, kien għet tal-injam, kien għet għet n-qasmilom ma kelliġ l-istess features li għanda di l-għore kuntat jana biex namlu signature template għamminna prototype tajnijilom sample ġiviri un-bad ħagġu bl-ideja u ma li namlu modification biex jamlu Euronaut Reader u maħarġu b-design ta' toqob għana d-nilom li tkun diffiċ li b-toqob il-sistema tal-brail mannix biex namlu għaw għallura ħloqna sistema ta' taraċ għara li diskutajna maħħum u għarajnijom wahda uġbietom ija mod sempliċi li kull b-nidem t-istatajt ija foolproof kull b-nidem jistajuza u ħdimna fuq il-proġett. L-istudenti tagħna ħadwa b'serjetà enormi, għenitum ħafna żviluppatilhom anki l-karattru tagħhom, tiegħu ħafna matul is-sena, marru tajjeb l-eżamijiet u it worked both ways. Ħassejt li għandi ngħinhom biex ikun ħalli iktar il-qudiem ikollhom iktar ħajja faċli. Din kien inizjattiva li telqet bażikament minn idea jeżistu templates oħrajn li jgħinu persuni qsim mid-dawl biex jiffirmaw. Però xtaqna li gadget wieħed li jkun kemm jista' jkun portable tista' tidħol kartiera jew portmoney u tiġġorhom miegħek, ikun hemm iktar features, iktar funzjonalità. Tlaqna bil-prinċipju ta' prototype, ħiġna bl-ewwel idejat. Kell ikkuntatjeni għal Mcast, kien ħafna jnuna Mr. Joseph Grech u l-istudenti biex naraw x'jista' jsir, kemm l-flażla tal-materjali u l-mod kif jistgħu jinħadmu. Wara l-ewwel prototype ħriġna b'idea u aġġustament iżgħar li jistgħu jsiru biex il-prodott dejjem ikun iktar funzjonali u mbagħad bħala parti mill-istudji tagħhom l-istudenti ħarġu numru ta' guides li se jitqasmu mal- disability NGOs ta' persuni qsim mid-dawl biex jkunu jistgħu jużawhom fil-ħajja tagħhom ta' kuljum u jkunu dejjem iktar indipendenti. Proġetti bħal dawn fejn il-fita, entitajiet akademiċi, l-industrija, li lilna jagħmluna ħafna kuraġġ li dak li jkun ikollu talenti u riżorsi li jista' jikkontribwixxi u jagħmel differenza kbira fil-ħajja ta' dak li jkun bħala aspett soċjali.